X'għandhom komuni bejniethom iċ-ċimiterju tal-Addolorata u ċ-ċimiterju tat-Torok. Dawn iż-żewġ xogħlijiet arkitettoniċi ta' stil neogotiku huma frott il-wirt li ħalla l-perit Emmanuel Luigi Galizia. Luigi Galizia twieled f'Novembru tal-1830 fi żmien meta l-Gżejjer Maltin kienu taħt il-ħakma tal-Imperu Ingliż. Galizia ispira ruħu mill-istili neoklassiku u neogotiku. Kif tnisslu dawn l-istili arkitettoniċi? L-istil neoklassiku prova jimita l-istili klassiċi tal-Greċja u Ruma tal-Qedem. Bl-istess mod, l-istil neogotiku prova jimita l-istil gotiku li tant kien popolari f'diversi pajjiżi Ewropew fil-Medjuevu, per eżempju fl-Italja, Franza u l-Ġermanja. L-istil neoklassiku u dak neogotiku kien popolari ħafna wkoll fl-Ingilterra fi żmien ir-Reġina Vittoria. U propju għalhekk li f'Malta insibu numru ta' binjiet b'dawn l-istili frott il-ħakma Brittannika f'Malta. Flimkien mat-tieni Knisja tal-Karmelitani fil-Balluta u ċ-ċimiterju tal-Addolorata, Luigi Galizia iddiżinja uħud fost l-isbaħ binjiet f'Malta fosthom iċ-ċimiterju ta' Braxia f'tal-Pietà, il-Kappella Ewlenija tal-ċimiterju tal-Addolorata, l-Istitut Vincenzo Buġeja fil-Ħamrun, kif ukoll Villa Alhambra f'Taslima. F'Mejju tal-1907, fl-omur ta' 77 sena, Galizia ħalla din id-dinja iżda x-xogħol arkitettoniku tiegħu ser jibqa' jitgawda tul is-snin hekk kif ħafna mill-binjiet imsemmija illum huma skedati u mħarsa sabiex jibqgħu jitgawdew minn ġenerazzjoni għall-oħra. Miġjubalilkom mill-Awtorità tal-Ippjanar.